taf li mux rejat jekk indifferenti inta jibda skulħat kun ikkalkulat u għandek dritt tkun smat l-aċċedi għad ma jkisrek ħadd insa l-passat inni jekk int kapo lavur għalek kull fejn tmur għixu mux teżisti insa wib għaddej tħalli waqfek xejn tħossok ħafna aħjar l-aċċedi għad ma jkisrek ħadd insa l-passat emmi jekk tħallix il-biża' tifni apprezza dak li hemm fik tibqax insakkar fl-modi jien hemm għalik jekk taf dan